F'April tal-2008 litru petrol kien jiswa €1.09. Millum għal matul April kollu litru petrol se jibda jiswa €1.51, żieda ta' 38% jew 42 ċentesmu. Litru diesel 4 snin ilu kien jiswa wkoll €1.09. Dax-xahar kull litru diesel sar jiswa €1.39, żieda ta' 28% jew 30 ċentesmu. Kalkolu ieħor juri kif iż-żieda fil-prezz tal-fuel ser tolqot l-ammont ta' litri ta' petrol u ta' diesel li fl-aħħar mill-aħħar qed jispiċċaw fil-vetturi tagħna. b'50 € millum sewwieq se jkun qed jagħti 13 litru petrol inqas minn 4 snin ilu. Min-naħa l-oħra b'50 € ser jibdew jingħataw 9 litri diesel inqas minn 4 snin ilu. Iktar minn nofs il-prezz ta' litru petrol u litru diesel imur fi ħlas ta' taxxi lill-Gvern. Fil-fatt, matul l-2008, l-2009, l-2010 u fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-oħra, il-Gvern daħħal €300 miljun f'taxxi minn fuq il-beħ tal-petrol u tad-diesel.